It-tnejn tibda l-ħidma parlamentari għat 13 il-leġislatura tar-Repubblika ta' Malta. Aġenda parlamentari intensiva l-ġimgħat li ġejjin fejn fost oħrajn se tara l-approvazzjoni tal-estimi finanzjarji tal-entitajiet tal-Gvern għas-sena 2017. It-tlieta l-erba' u l-ġimgħa se jsiru żewġ seduti, waħda filgħodu u l-oħra wara nofsinhar fejn sibdew jiġu diskussi l-estimi finanzjarji tal-Awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol, Awtorità dwar id-djar, Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi, l-Awtorità tal-Ippjanar, il-Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, l-Awtorità tat-Turiżmu, Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali, l-Awtorità tal-Artijiet, l-Awtorità tal-Protezzjoni tal-Embrijuni. Il-Wip tal-Gvern Byron Camilleri qal li kien hemm qbil mal-Oppożizzjoni biex jitwal it-terminu u l-estimi finanzjarji jiġu approvati fil-ġimgħat li ġejjin flok sal-aħħar ta' Ġunju kif kien previst. Imbagħad trid tieħed il-vot f'xi seduta oħra il-ġimgħa ta' wara fejn imbagħad nieħdu l-vot dwar l-entitajiet kollha kif ukoll imbagħad tkun qed jonqosna il-vot ukoll dwar il-liġi ta' żwiġijiet indaqs. Il-Wip tal-Gvern żied jgħid li l-Gvern għandu mandat ċar biex iwettaq il-programm tiegħu u jixtieq li jagħmel dan anki bi qbil mal-Oppożizzjoni. Però tħanna f'dan il-Parlament, tħanna f'din il-leġislatura b'ħafna xogħol u b'ħafna ħeġġa. Jeħtieġ naħdmu sabiex inwettqu dak li wedna sabiex verament l-aqwa żmien ta' pajjiżna nagħmluh fir-realtà.